Ġew ippreżentati l-warrants lil 102 avukati u 10 prokuraturi legali ġodda wara li wrew il-kompetenza tagħhom biex jeżerċitaw il-professjoni legali. F'ċerimonja li saret f'Admirals Hall fil-Forti Sant'Angelo, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard awgura lill-avukati u l-prokuraturi legali l-ġodda filwaqt li saħaq li huwa dmir tagħhom li jiggarantixxu aċċess għall-ġustizzja u rappreżentanza legali tajba lil kull ċittadin. Il-Ministru qal ukoll li dawn avukati u prokuraturi legali għandhom iwettqu dmirhom bis-serjetà u b'rispett sħiħ lejn il-Kostituzzjoni, il-liġijiet u r-regolamenti kollha tal-pajjiż. Irrefera għal ħidma intensiva li għaddej biha l-Gvern fuq diversi riformi leġislattivi u saħaq li jeħtieġ jitkompla l-proċess ta' modernizzar u ta' bidliet legali li għamlu l-proċessi iqsar, inqas repetittivi u aktar effiċjenti fil-waqt li fl-istess ħin ikompli jsir investiment fir-riżorsi umani u fl-infrastruttura neċessarja. Il-professjoni legali f'pajjiżna se tkompli tissaħħaħ bl-introduzzjoni tal-fuq minn 100 avukat u anke 10 prokuraturi legali li rċevew il-warrant biex jipprattikaw. Ċertament awgurajnilhom f'dan it-tragward professjonali u għal dan is-suċċess li kisbu filwaqt li komplejna nisħu fuq il-riformi u l-impenn tal-Gvern li nkomplu nsaħħu s-settur tal-ġustizzja f'pajjiżna, inkluż li nkomplu nsaħħu il-professjoni legali f'pajjiżna. Il-Ministru Attard kompla jgħid ukoll il-pass li jmiss huwa li jitfit mal-Kamra tal-Avukati u dik tal-Prokuraturi Legali ssir ħidma biex jitfassal abbozz li mhux biss jirregola l-professjoni iżda wkoll isaħħaħha. Iċ-ċerimonja ġiet indirizzata wkoll mill-Prim Imħallef Mark Cuti, mill-Avukat Matthew Brincat fisem il-Kamra tal-Avukati u l-Prokuratur Legali Gerald Bonello fisem il-Kamra tal-Prokuraturi Legali. Preżenti wkoll kien hemm l-Avukat Ġenerali Viktoria Buttigieg, l-Aġent Avukat tal-Istat Roma D'Alessandro, il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija tas-Servizzi tal-Qrati Eunice Grek Fiorini, il-Viċi Kap tal-Aġenzija tas-Servizzi tal-Qrati Vanessa Grek u kif ukoll rappreżentanti tal-Kumitat tal-Avukati u l-Prokuraturi Legali fih dan il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja.